L-entitajiet li jaqgħu taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru nefqu aktar minn 9,000 euro f'reklami fuq Facebook bejn Ġunju u Ottubru ta' din is-sena. F'informazzjoni li ngħatat fil-Parlament wara mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina, l-erba' entitajiet li jaqgħu taħt l-OPM nefqu bejniethom 9,297 euro f'reklami fuq Facebook. Din iċ-ċifra hi kważi d-doppju tan-nefqa fuq reklamar matul l-ewwel 5 xhur ta' din is-sena. L-ikbar nefqa kienet mill-Aġenzija tal-Informatika tal-Gvern il-Mita li nefqet 5,253 euro f'reklami. Din kienet segwita mill-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni li nefqet 2,318 euro, żieda qawwija mit-840 euro li ntefqu fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena. L-aġenziji l-oħra huma l-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija u Identity Malta li nefqu 1,524 u 200 euro rispettivament. ċifri oħra dwar nefqa fuq social media ngħataw bil-Ministeru għall-Ekonomija. Fl-istess żmien bejn Ġunju u Ottubru, l-entitajiet li għaw taħt id-Dikasteru tal-Ministru Chris Cardona nefqu aktar minn 3,500 euro f'reklami fuq Facebook.